L'Anti Musicals kull narta ħamis fi 8:30 dejjem fuq Id-dentist e u exdeputat deputat nazjonalista Jeffrey Policino Orlando tkellem fuq l-attitudni tal-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazjonalista David Kaza. Li ħareċ jattakka l deputat Prim-Ministru Chris Fern mal-moment li ħarġet l l-aħbar li huwa nominat tal-Gvern Malti għal-Parlament Ewropew. Policino Orlando għal li dan u atteġġament li jdeja lilu u l-Malti noħrajn kif tħabbar li l li Chris Fern li zgur li jixraqlu u zgur li għamlu l jekk jinaħta l-inkargu ta' kommissarju Europow uh, bum ħareġ ħataf l-opportunita l mp David Kaza biex jiet maħi kollu bitċaċo l Policino Orlando għan li kien jipretendi il membru tal-Parlament Ewropew fissem Malta kallu johroċ jajt kif sejjajn l-nominat Malti għan tkellem u fuq il-kwalitajiet ta' deputat prim-ministru. Flokra kif għamel jajtar għanna Malti jessa, għaj prezenta l nifsu Malti validissimu, nistan attesta xol gbir għafna li għamel Mr. Chris Fern, anka fuq level internazjonali, metta nitkelmu fuq World Health Organization, per għandu rispet enormi fuq level internazjonali, zgullu ħajmel melġi il pajizna u li jinti ma t l-enerġija, l-entuzjazmu u s-sapporti għak waraħ, sempli mentaċi mill il-kampolitiku oppost, u għahda il-fatturi li iva nafru, mux bis il-żazax, imman ka faxra dejjem tikber u hija il-qed tikber ta votanti maldi. L-ex-deputat nazjonalista Fakkar kif il partit laburista dejjem aġixxa differenti me ta nomini ta Maltin barra l-pajis u għalek id-dizappunt fċir kostanzi bħal dawn. Għanerġanajt d ta id-dekjerazzjoni li għamel l-MP David Kaza meta ta mħabbar li għan i-promuovu il-Mr. Chris pala l-kommissarju li mis f'ġunju, tajb għal l-għol li għamel da kif għam l-għada fil-ħodu, id-dekera li ħajsi bada fiċ li Chris Fern minħabba il-passat u l-relazzjonijiet ma' l-Vitals u mux Vitals. Nifem xħet jagġi. Li zgur li nerġaw najdu, if anything, Chris Fern, ra kif għamel biex s settur altru il-qoddim u zgur li kull min